Jum li liħor, kull majmura uħra, aktar et jenħareċ kemem zbilanċ fil-PBS. Bil-ministru Karmenu Abela izdajajt motiħor u jisostni l-oppozizjoni nazjonalista u l-NGOs et ikunu rapprezentati aktar. F'intervista fuq Independent, Karmenu Abela għal il-gvern ġab aktar stabilta fi xandir. Iżda fl-aħħar aġġornament dwar l-isbilanċ fit tvm il-partit laburista kellu 13% ta' rappresentanza tul il-bulettin ta' 8 fil-waqt li l-partit nazjonista 6%. Il-Partit Nazjonalista tenna għatta trabi l gvern laburista trasforma i xandir tal-publiku f'magna ta' propaganda l-gvern laburista, magna li tuża kull mezz possibbli biex dawal l-aħbar favur Robert Abela u l-Partit Laburista. F'analiżi li kienet saret ħareġ li l-ewwel 8 minuti tal-aħbarijiet u ma dominati minn aħbarijiet tal-Gvern Laburista, f'din l-analiżi ħareġ ċar id-differenza li jkun bejn kemm jingħata ħin lill-Gvern Laburista u l partit Nazzjonalista fejn f'ħafna drabi il-Ministri jittieħdulhom kummenti fil waqt li esponenti tal-Partit Nazjonalista xejn. L-appell tal-Partit Nazjonalista u biex l irwoll tal-PBS ikun wieħed li ħares il-prinċipji demokratiċi ta' pajjiżna u jibqa' isegwi dak kollu li qed jiġri kuljum dan fil waqt li riserva kull trid li jieħu kull azzjoni meħtieġa sabiex ikunu salvagwadjati id-demokrazija, it-trasparenza u dritt għall-informazzjoni.